Illum se nitolbok biex iżżomm id-distanza. Mhux ħabba l-virus, dakka hemm ħadd ieħor li jista' jtik il-pariri. Jien ħadtik il-parir iżżomm distanza minn dawn l-affarijiet. Number 1. Jekk inti taf li hemm ikel id-dar jew fejn toqgħod u dan huwa ikel illi faċli tmur għalih u taf li mhux qed jagħmillek il-ġid bħal ngħidu aħna għandek ħafna pakketti, deżerti, illi dawn meta ma tkunx taf x'taqbad tagħmel. Jew inkella meta inti mdejqa jew biex tiċċelebra tmur għalihom u b'konsegwenza tek wara tgħid ara naqra kif rġajt kilt, x'erġajt kilt, kemm erġajt kilt. Mhux qed tgħinni di fl-aspettattivi tiegħi illi nkun aktar b'saħħti, aktar healthy u aktar fit. Mela żomm id-distanza minnhom billi kemm jista' jkun ma jgħidlux id-dar. Għaldaqstant dak li għandek u li forsi għadu magħluq, tieħ karità, il-food bank, ara inti. Imbagħad l-importanti li ma jerġa' isib ruħu id-dar billi teġa' tmur tixtri. Mela żomm id-distanza minn dak li kellu x-xorb li mhux qed jgħinek. Number 1. Number 2, di tinstema daqsxejn qawwija u jista' jkun li tkun tinvolvi iż-żmien u anke ċertu saħħa anke mentali minn naħa tiegħek. Żomm id-distanza kemm jista' jkun minn dawk in-nies illi mhux qed jgħinuk. Mela, jekk tkun persuna illi pereżempju tgħidlek inti xi għamel bidejk mhux tajba qiegħda tikolli tixtieq darba ngħixu ta' kulu tpaxxa minn hawn ġol kaxxa, però inti taf u qed tħoss il-bżonn li tinbidel, dawk in-nies kellimhom bil-kelma tajba darba darbtej, isma' bir-rispett kollu. Jiena nifhem illi inti tarani tajba forsi imma jiena nafx nixtieq f'ħajti. Nitolbok illi ma toqgħodx twaqqani kemm jista' jkun, ma ttinix iktar lok illi jiena nagħmel ċertu affarijiet illi naf li mhux jagħmlu li ġid. Issa jekk kellimthom darba darbtej u xorta ma tantx qed jgħinuk, prova naqqas il-ħin li daw in-nies tqatta' magħhom. U prova naqqas id-drabi li tiltaqa' magħhom għax kif jgħidu it-tuffiħa l-ħażina tista' tħassar it-tuffieħ li ieħor li jkun hemm madwarha. Speċjalment jekk dan ikun kwistjoni ta' klikek ta' ħbieb. Jekk kull meta pereżempju noħorġu dejjem ħansibu ruħna nixorbu u ħansibu ruħna nġibu take away u jiena nixtieq li jkolli figura aħjar jew jien nixtieq li ntejjeb saħħti, jekk ma din il-klikka dejjem qed nagħmlu daw in-nights out naqra goffi, nafu aħna illi kif ħanħossuna u kif ħanidru mhux ħajkun ideali. Allura forsi wasal iż-żmien illi minn dik il-klikka tkun aktar viċin ta' dawk in-nies illi jgħinuk iktar milli jfixkluk fl-ambizzjonijiet tiegħek ta'. U da mhux qed ngħidu hekk biex aħna naqtaw il-ħbieb, imma li nażlu il-ħbieb jew li nażlu fejn immorru ma' dak li jkun jew għaliex le. Noħorġu forsi anke bl-idejat aħna illi ngħidu aħna isma' m'għandniex bżonn ħanivvinta ta' illi kull weekend noħorġu nixorbu, però weekend minnhom mal-mod tal-kelma ħriġna matul il-jum, gawdejna x-xemx morna mixja twila u wara minna ħadd ma kellu saħħa joħroġ u forsi l-weekend ta' wara noħorġu nixorbu mbagħad, ma nafx. Il-varjetà però bla dubju ta' xejja tajba għal moħħ ukoll, plus ħatejnek iżżomm id-distanza mill-alkohol u minn vizzijiet u anka minn ikel illi mhux se jgħinek fl-iskopijiet tiegħek. It-tielet distanza nixtieqek iżżomm illum hija id-distanza fejn darba ħanitolbok anzi illi tnaqqasha, id-distanza mhux iżżida f'dan il-każ, id-distanza tiegħek bejn l-eżerċizzju u int. F'liema sens. Mela jekk issiba bitqila għal mod tal-kelma illi tagħmel eżerċizzju filgħodu, biex tagħmel aktar faċli għalik, ħanitolbok illi tlessi l-ħwejjeġ f'dejk. Jekk pereżempju tippreferi tagħmel l-eżerċizzju dirett wara x-xogħol, ħu l-ħwejjeġ miegħek fil-karozza. Ħalli inti tbiddel u tmur għall-exercise tiegħek dirett wara x-xogħol. Jew inkella pereżempju qabel ix-xogħol. Mela, again, il-ħwejjeġ kienu hemmhekk lesti biex inti biddilt fil-ħwejjeġ tal-isports wara biddilt fl-uniformi u erġajna morna lura għax-xogħol, jew erġajna bdejna l-ġurnata tax-xogħol illi jmiss. Bekk qed tagħmel aktar faċli għalik illi inti tagħmel l-eżerċizzju billi naqqast l-affarijiet li jfixkluk. Bħal pereżempju, u issa trid nażel x'se nilbes, trid ngħaddi l-uniformi, ara li jkollok kollox lest mill-lejl ta' qabel idealment, ħalli nerġa' nirrepeti id-distanza bejnek u bejn l-exercise tkun dejjem iqsar u tkun dejjem faċli. Nawguralek is-saħħa.